Aktar ma persuna tikber fl-istatura tagħha, aktar trid tibdel il-mentalità ta' kif tħares lejn is-sigurtà tagħha. Dan sabiex tilqa' l-attakki li jistgħu jsiru fuqha jew nies madwarha minn persuni li jkollhom lanzit għalihom kemm minħabba lejra jew it-tpattija. Mistoqsim minn One News dwar l-attakk li seħħ fuq is-sur Hugo Ketkuti li bena imperu f'Paċeville, il-kriminologu u ekspettur tal-Pulizija John Charles Sellul jgħid li s-sigurtà mhix li jkollok persuni ta' statura u muskolati mal-bib biss, iżda tmur lil minn hekk. Ma jistgħux jibqgħu jistrieħu fuq il-livell ta' sigurtà tradizzjonali. Iridu bil-fors jaħarsu lejn sistema ta' sigurtà intelligenti. Is-CCTV hemm kamera biex tara x'ġara wara. Aħna rridu sistemi intelligenti li dawn iħarsu lejn sistemi intelligenti li jistgħu jkunu proattivi, jafżawhom minn qabel. Is-sur Ketkuti kien magħruf għal karizma li kellu man-nies u ma kienx jiddejjaq jitħallat man-nies. Madankollu il-kriminologu jgħid li dal-lemil jista' jkun suġġett għal ħafna konsegwenzi. Dan għax il-persuna qiegħda f'kuntatt ma' ħafna persuni ta' faxxi differenti tas-soċjetà u l-għadu tagħha ma tafux. Jista' jkun mingħajr ma naqqas il-ġieħ ħanati referenza għal ħaddiem komuni dishwasher. Illi inti għal xi raġuni rrabjajt miegħu, jew waiter, jew barman irrabjajt miegħu dan, kif se jirreaġixxi int ma tafx? U allura l-protezzjoni tal-persuna, is-sigurtà tal-persuna m'għadix issa fuq il-livell tas-security guard li joqgħod assem mal-bieb, imma se tittiġi intelligence-based security. Dr. Ellu li jgħid li l-vendetta m'hemmx għalfejn tkun aggressjoni imma tista' tkun sabotaġġ. Hacking fis-sistema tal-kompjuter, nista' nivvanelalek l-ilma tal-istabbiliment, nista' jekk inti jassaħat l-argument kumpanija tal-catering, nagħmellek affarijiet fil-pasti, l-abram, siemer dawrajnihom, jisiru barra minn Malta minn ħaddiema biex jivvendikaw l-employer tagħhom. Huwa jisħaq ukoll fuq ir-riċerka tal-ħaddiema minn qabel. Voldri inti l-impjegati tiegħek importanti li tkun taf minn huma, tkun taf dwarhom u jkollok monitoraġġ kontinwu. Tgħidli dan mhux abbużiv, dan mhux invażiv, dan huwa neċessarju. Importanti li fl-istabbilimenti tiegħi inkun naf x'dieħel u x'ħiereġ. Importanti nkun naf x'disgwit ikolli. Dan apparti li jsir studju ta' kuljum dwar dak li se jagħmel l-individwu u jippjana sew. Għax jista' jkun nagħmel pereżempju scouting minn qabel, immur minn qabel, nara li l-erja hija clear, jista' jitpoġġew ħafna affarijiet, jista' jitpoġġew bombi, jista' jkun hemm xi ħadd li jrid jagħmillu jaggredih, jista' jkun hemm persuna li b'xi mod trid tagħmel vendikazzjoni partikolari jew xi ħadd irid jieħodlu ritratti. Mistoqsi direttament dwar il-każ tal-qtil ta' Hugo Ketkuti l-ekspettur u kriminologu Ellu li jgħid li hemm bosta affarijiet li wieħed seta' evita minn qabel. Fosthom li l-vittma li kellu assi kbar u profiloli ma jitħallix jgħannaq lin-nies. Żgur kont inħallih VIP area fejn in-nies mhux jiġu kollha miegħu imma jiġu wieħed u jkunu għall-inqas spazju issa dana wara kulħadd bravu. Imma għalhekk qed ngħidlek is-sigurtà jekk jiena naf fejn sejjer u jekk jiena ħabbart illi ħanamel opening, jekk jiena ħabbart illi ħajkun f'event, min għandu għalija, min irid jagħmel li xi ħaġa, jaf eżatt fejn se nkun. Dr. Ellu li sostni li dawn huma prekawzjonijiet li jittieħdu meta f'pajjiżna jiġu dinjitari u persuni distinti fejn fost oħrajn l-uffiċjal tas-sigurtà irid joqgħod b'sebgħinejn għal dak li jkun għaddej madwaru.